Il-Prim Ministru Robert Apella flimkien mal-Ministru responsabbli mill-Sports Clifton Grima inawgura l-uffiċini l-ġodda tal-Awtorità Maltija l-Integrità fl-Isport l-AIMS f'Santa Venera, mifruxin fuq madwar 800 metru kwadru b'aktar aċċessibilità. Dr. Apella nnota li mitwaqqif tagħha fl-2021 l-AIMS kienet kruċjali fit-tisħiħ tal-isport Malti waqt li sostna li l-mudell Malti qed jattira interess minn pajjiżi oħrajn. U enfasizza l-4 pilastri tal-awtorità, l-antidoping, il-governanza tajba, il-ġdieda kontra l-manipulazzjoni tal-isport u l-edukazzjoni. Sallum madwar 70 federazzjoni u assoċjazzjoni sportiva rreġistraw mal-AIMS u beda wkoll il-proċess biex jiġu rreġistrati l-klabs kollha sportivi f'Malta u Għawdex. Il-Ministru Grima qal li dan il-pass saħħaħ it-trasparenza u l-kredibilità fis-settur sportiv filwaqt li tenna l-impenn tal-Gvern li jinvesti f'istituzzjonijiet ibbażati fuq valuri ta' ġustizzja u integrità. Iċ-ċermen u l-kap eżekuttiv tal-Awtorità Antonio Mizzi u Kevin Azzopardi rispettivament enfasizzaw il-ħidma li għaddejja favur iżjed relazzjonijiet b'saħħithom ma' entitajiet lokali u anke internazzjonali biex jissaħħu iżjed l-istandards fl-isport lokali.